Il-Pulizija komplew l-investigazzjonijiet brabta man-nar illi l-4 filgħodu ħasad il-ħajja ta' Joe Dimech, missier ta' 70 sena li nstab mejjed f'xaft madwar siegħa wara li żviluppaw in-nirien. Sorsi qrib One News qalu li l-awtopsja fuq Dimech mistennija tistabbilixxi b'ċertezza il-kawża tal-mewt. Min informazzjoni li ġiet miġbura minn ġo l-appartament, l-esperti forensiċi waslu għal konklużjoni li n-nar oriġina minn heater tal-gass. In-nirien li nferxu fl-eħħa ta' berqa erdu l-appartament tal-familja Dimech fil-waqt li kkawżaw diversi ħsarat oħra madwar il-blokka tal-appartamenti li tinsab biswit il-Junior College fl-Msida. Fil-ġimgħat li għaddew One News tkellem mal-Maniġer tal-Operazzjonijiet tal-Protezzjoni Ċivili li spjega l-importanza tal-għarfien li l-pubbliku għandu jkollu meta juża kull tip ta' heaters, l-aktar dawk illi jaħdmu bil-gass. Huwa qal ukoll li qabel jibdew jintużaw għandu jiġi assigurat li l-heaters ikollhom il-pajpijiet intatti u li d-data ta' skadenza tal-pajp ma tkunx inqabżet. Il-heater tal-gass huwa importanti illi fix-xitwa nieħdu ħsieb li qabel bdejna nużawha araw li l-pajp qiegħed f'kundizzjoni tajjeb tal-gass, li r-regulator huwa tajjeb, huwa ta' ditta tajba u jkun jaqbad sewwa fuq il-connection fejn taqbad mal-gass, għax jekk ikun qed jillik jalek inti se jkollok leakage ta' gass illi jista' jiġik fuq is-sors tal-fjamma u allura taqbadlek il-heater. Huwa spjega kif dawk interessati li jixtru heater għandhom jassiguraw ruhom li l-prodott ikun konformi ma' standards kollha Ewropej. Is-Sur Piżani tenna wkoll l-importanzi li kull heater għandu jinżamm fiċ-ċentru tal-kamra il-bogħod minn kull materjal bħal sodod, purtieri u sufanijiet. Dan għaliex is-sħana li toħroġ minnu tista' tikkawża lil dak il-materjal biex jieħu n-nar. Fakkar ukoll kif tfal żgħar u annimali tad-dar jistgħu jmexxu jew jolqtu l-heaters u mingħajr l-ebda intenzjoni jikkawżaw ħruq ta' twapet jew materjali oħra li jistgħu jieħdu n-nar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.